Il-Gvern Laburista qed jaħrab milli jwieġeb jew għall-inqas jagħmel dikjarazzjonijiet dwar l-iktar skandlu riċenti li ħakem lill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA. Dan wara li l-kap eżekuttiv Joseph Kuxkieri qed ikun akkużat b'abbuż ta' fondi pubbliċi biex jirranġa kwistjonijiet personali. Il-każ huwa marbut ma' dak li żvela l-eks Ministru Laburista Joe Brincat li ppreżenta ittra legali f'forma ta' protest ġudizzjarju fil-qorti. Permezz tagħha huwa kixef li Chief Operating Officer Ruben Fenek ġie offrut somma ta' flus biex iħalli postu wara li kellu xi jgħid mal-kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkieri. Iżda ddew ġimgħat minn dakinhar u l-Gvern lanqas fil-Parlament ma jrid li jiddiskuti dan l-iskandlu bil-wib tal-Gvern juża tattiċi mill-aktar arroganti sabiex jipprova jaħrab mistoqsijiet leġittimi. Il-Ministru tal-Finanzi, il-Prim Ministru jew xi Ministru tal-Gvern u miex illum jew fil-ġranet li ġejjin għax sissa ma rajna ebda ħajħorġu xi stqarrija ministerjali. Mela, hawnhekk m'għandi l-ebda indikazzjoni li ħassir stqarrija ministerjali, ħanieħu komment tal-web tal-Gvern Novi Bajrin Kamilleri u nimxu bix-xogħol. Novi Bajrin Kamilleri. Grazzi, Sur President. L-għonet ninforma l-Kamra li l-Prim Ministru l-lum u MCFR fuq xogħol tal-Gvern jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jrid jagħmel stqarrija ministerjali u bħalma prova jagħmel f'din il-Kamra, kull ma jrid jagħmel huwa li jirbaħ daqsxejn ta' elezzjoni. Dan ifisser li t-talba stqarrija ministerjali kienet rifjutata bil-Gvern Laburista ftit li xejn jidher li huwa mħasseb, anzi il-wib tal-Gvern wieġeb biss b'attakk fuq il-kap tal-Oppożizzjoni.